Il-Partit Nazzjonalista ressaq ilment quddiem l-Awtorità tax-Xandir hekk kif l-Istazzjon Nazzjonali naqas milli xandar sqarrija tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-bulettin tal-aħbarijiet. Waqt li preżenta dan l-ilment lill-Awtorità tax-Xandir, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammit Dimek spjega kif l-ilment jitratta l-fatt li fit-2 ta' Ġunju li għadda kien hemm sqarrija minn Bernard Grech fejn sejjaħ għar-riżenja tal-Ministru Carmelo Abela għal raġunijiet serji u gravi li twettqu f'pajjiżna li ma stqarrija ma xxandritx waqt l-aħbarijiet tat-TVM. Zammit Dimek qal li huwa naċċettabbli li l-Istazzjon Nazzjonali juża l-argument li kien hemm diversi drabi oħra fejn sar aċċenn għal din l-istess talba f'bulettini oħra tal-aħbarijiet. Fid-dawl ta' dan huwa qal li sta għal partit politiku konċernat illi jażelu kemm il-darba rrid jagħmel dan l-argument. Dan għaliex il-libertà tal-espressjoni titlob li partit politiku jażelu kif u kemm il-darba jwassal il-messaġġ tiegħu. Is-Segretarju Ġenerali sostna li huwa importanti ferm li l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista jkompli jasal mingħajr ma jkun iċċensurat mill-Istazzjon Nazzjonali ta' pajjiżna.